Ġie inawgurat Wildlife Rehabilitation Center li jinsab fil-Park Naturali ta' Xrop Laġin u li se jipprovdi ambjent u faċilitajiet aħjar għal riabilitazzjoni ta' annimali selvaġġi feruti waqt li jservi wkoll bħala ċentru għar riċerka u l-edukazzjoni ambjentali. Dan iċ-ċentru diġà qed joffri kura lil 9 tifriken tal-baħar u 7 tiqniefet. Il-proġett ġie inawgurat mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u mis-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet fil-preżenza tal-President ta' Nature Trust Malta Vinza Tart u d-Direttur Ġenerali ta' Ambjent Malta Herman Gallia. Iċ-ċentru ġie żviluppat minn Nature Trust Malta b'kollaborazzjoni ma' Ambjent Malta b'investiment ta' 2.5 miljun euro kofinanzjati mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Iċ-ċentru jinkludi faċilitajiet ta' riabilitazzjoni għal diversi annimali selvaġġi, inkluż fawna tal-baħar u tal-art, u tjur u anki se jservi bħala santwarju għall-irkupru ta' dawn l-annimali qabel jiġu rilaxxati mill-ġdid fl-abitat tagħhom. Il-Ministru Dalli notat kif il-proġett jinkludu wkoll ċentru ta' riċerka tal-baħar u żona edukattiva għat-tfal u l-viżitaturi fejn ikunu jistgħu jitalmu dwar l-annimali selvaġġi Maltin u l-konservazzjoni tagħhom. Vera pożittiv tara il-Gvern flimkien ma' NGO f'dan il-każ Nature Trust Malta, is-settur privat jiġu flimkien biex illum għandna l-ewwel Wildlife Rehabilitation Center f'pajjiżna. Mhux biss permezz tal-ħidma li saret bejniethom ser jirnexxielna niftħu mill-ġdid spazju kbir li huwa park naturali għall-familji tagħna fin-naħa t'isfel ta' Malta u instabu wkoll f'dalijiet megalitiċi minn tempju li qegħdin naraw ukoll li jiġu ikkonservati kemm jista' jkun. Iċ-ċentru jinsab fil-bini preċedenti tal-istazzjon tar-radju Deutsche Welle li għalaq fl-1996. Il-bini li jirrikonoxxut bħala struttura ta' valur ta' wirt industrijali sinifikanti ġie restawrat u nata l-ħajja mill-ġdid, inkludu wkoll diversi elementi sostenibbli bħal enerġija rinnovabbli, il-konservazzjoni tal-ilma u sistemi ta' maniġġar tal-iskart. Bl-appoġġ ta' Ambjent Malta tħawlu aktar minn 20,000 siġra u arbuxell indiġeni madwar il-bini u f'żoni oħra tal-Park Naturali u b'hekk ħolqu ekosistema b'saħħitha. Is-Segretarju Parlamentari Bonnet qal li dan huwa eżempju ieħor li b'fondi Ewropej se jgawdu l-familji Maltin u Għawċin. Qed naraw post li għad diversi elementi ta' dawk li huma il-fondi, mhux biss l-ambjent iżda anke l-edukazzjoni u proġett li iħares ukoll lejn it-tfal tagħna.